Mas-Sirena hija l-kanzunetta maħruġa mill-Fondazzjoni Simon Schembri Blue Light, il-fondazzjoni li tagħti appoġġ lil ħaddiema li jaħdmu fil-korpi dixxiplinari. Il-kanzunetta kellha tinħareġ f'Mejju li ġej, feluq is-sentej anniversarju mill-inċident tikraħ tal-fundatur Simon Schembri waqt il-qagħdi ta' dmirietu fil-korp tal-Pulizija. Iżda l-Fondazzjoni nediet il-kanzunetta issa sabiex tagħti kuraġġ lill-forzi tal-ordni u lill-ħaddiema tas-saħħa li bħalissa għaddejjin bla waqfien jagħtu servizz lill-poplu b'sogru għalihom minħabba l-imxija tal-coronavirus. Ħaddiema tas-saħħa, pulizija, uffiċjali ta' Transport Malta, uffiċjali tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili u uffiċjali tal-Forzi Armati ta' Malta ingħaqdu flimkien f'melodija waħda, flimkien ma' kantanti stabbiliti. Sirena tħabbat aktar qalbna, mas-sirena naslu fejn hemm bżonn. Maqudin flimkien bħalma jingħaqdu f'xi operazzjoni fejn isalvaw il-ħajja u jipproteġu lilna ċittadini. Dawn il-ħaddiema jsalvaw il-ħajjiet tal-Maltin u l-Awċin. Ir-rispett tagħkom jimlina bil-kuraġġ. Dejjem tagħkom Simon Schembri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.